L-Euro Parlamentari Laburista Malti, Elix Saliba ħatar viċi prezident tal grupp ta' soċalisti u demokratiċi fil-Parlament Ewropew, u għan ħatar vot għawi 85%. Dr. Elix Aġussaliba se jkun wieħed minn disa viċi prezidenti eletti ta' soċalisti u demokratiċi, wara votazzjoni li saret fi Strasburgu. Elix Aġussaliba se jina għat l-Euro Parlamentari Spanjoli Rache Garcia Perez li t grupp fil-Parlament Ewropew, se t-mesċi l u demokratiċi għal-elezzjoni ta' Aġus saliba għallu għagburi bil-fiduċja Motija lilu mil-kollegi tijaw. Fuq Twitter il prim ministru laburista Robert Abela ferraħ li l-Aġus Saliba u għalli l-vot lejn Aġus Saliba jfisser fiduċja anki fil-Partit Laburista u l-ideal li jirrappreżenta. Intant bħalawet mid-disa viċi prezidenti u għasaj kumparti mil li koordina l-attivita politika tal-grupp. F'kummenti ftit wara li ġie elett, Dr. Aġus Saliba għalli li ponorat li wara biss sentenu nofs bħala membru tal-Parlament Ewropew ġi mażula l kariga politika importanti bħal din. Bħala li żar Viċi Presidenta Soċjalisti, Aġus Saliba fisser l-elezzjoni tiegħu tfisser appoġġ l viżjoni ta' europa progressiva u sostenibbli. Aġus Saliba għalli li se jkun qed l il grupp se jżomm f'qalbu wkoll ħjar interess taċ-ċittadini Maltin li għal fil-Parlament Ewropew u se jkompli promovi l-valuri ta' Malta din miex rebħa biss għalija. Imma jgħu koll rebħa għal gvern laburista, jgħu la il rebħa la kol u koll għal delegazzjoni laburista fil-Parlament Ewropew, hija turija u koll ċara illi il-reformi illi jgħu l-qoddim bħala gvern. Il-tibdiliet illi namlu. Għedin Jgħu jgħu koll għacċettati, għedin jgħu koll jgħu marufa u rispettati u koll fuq livell Ewropew.